F'dawn il-jiem qed isir xogħol ta' tindif fi tliet widien, il-wied ta' Għajn Mula fil-Mosta, wied il-Għajn fil-konfini bejn Ħażabbar u Marsa Skala u wied Simirat fejn Silem Għawdex. L-Inġinier Andrew Vella fih dan id-Dipartiment tax-Xogħlijiet spjega li qed jitneħħa l-qasab minħabba li qed jifga l-widien u qed ixekkel speċi ta' siġar u pjanti oħra milli jikbru. Qed jitneħħew ukoll il-bajtar tax-xewk u l-akaċja li huma speċi invażivi li qed jieħdu post siġar endemiċi u indiġeni u qed jimblokkaw l-ilma milli jiskula fil-pjan. Il-widien qed jitnatfu mill-ħama u materjali ieħor li nġema matul iż-żmien li wkoll qed jimblokka l-ilma fil-widien li jservu wkoll ta' mezz naturali fejn jinħażen l-ilma tax-xita. Waqt tempata inti jkollok bżonn ħafna tal-ilma biex ma jereqlikx ma' ġenb il-widien f'akwati ta' villaġġi viċini. U ovvjament it-tneħħija ta' speċi invażivi li jkunu qed jieħdu parti mill-volum tal-wied u mbagħad iż-żrieħ ta' siġar lokali jgħin ukoll biex il-wied jerġa' jiġġenera ruħu mod naturali. Huwa stmat li permezz ta' dan il-proġett se jitneħħew b'kollox ma' 3500 metru kubu ta' materjal mill-widien. L-Inġinier Vella qal li minflok is-siġar invażivi li jaf jagħmlu ħafna aktar ħsara milli ġid se jitħawlu siġar ġodda aktar adattati bilan li jistabilizzaw il-ħamrija tal-widien u l-wied innifsu. Dis-sajf u tibda l-ħarifa u x-xitwa fejn jkun żmien ideali biex jinżraw is-siġar, ħajjinżraw siġar oħrajn bħal fraxnu, l-ulmus u sambuka li jħobbu l-ilma u ma iktar adattati għall-ambjent Malti. Ix-xogħol f'dawn il-widien qed isir b'investiment totali ta' aktar minn 300,000 euro, iffinanzjat mill-Life IP RBMP, proġett immexxi mill-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma u jikkumplementa l-implementazzjoni tat-tieni pjan li jiżgura l-ġestjoni sostenibbli tar-riżorsi tal-ilma u l-protezzjoni tal-ekosistemi marbuta mal-ilma naturali. Il-proġett qed jiġi implementat mill-Ministeru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi flimkien ma' Project Green u mal-Ministeru Għawdex u l-Ippjanar.